x'messaġġ għandek għal min għadu ma sarx patrun? X'qed tistenna bro? Jekk xi ħaġa tittik pjaċir u tixtieq tkompli, hemm x'tista' tagħmel biex tkompli. Jekk hemm nies hemm barra bħali vera għandhom għall-qalbhom is-sinċerità, naħseb illi għandhom jikkontribwixxu. Jidher li hemm ħafna nies li qegħdin isegwu b'attenzjoni u dawn mhumiex patruni. Il-ħaġa li rridu napprezzaw li meta tkun patrun tkun ukoll qed tikkontribwixxi inizjattiva bħal din tista' tkompli. Aħna kollha bħala patruni qegħdin hemm biex nassiguraw li l-poddata ta' John tibqa' issir. Tant ħadd u qed nieħu lura. Hija edukazzjoni minna nifisha. Hemm ħafna nies li tallimt ħafna minn għandhom. Jiġifieri minn għadu ma naqgħodx, ħajsib xi ħaġa żgur interessanti. Jekk hawn nies jaħsbuha bħali li Malta għandha bżonn tinbidel, għandhom jingħaqdu bħala patrun. Qas nara jien qed nagħti xi ħaġa lil proġett u lil John, jien qed nara li jien qed nagħti xi ħaġa imma huwa qed itini ħafna iktar lura. Irrid nagħmel renewal ta' subscription by the way. Imma ħanamilha il-kard ġietni expired, so ħanamilha. U xi darba stedinni għall-podcast John.